Min qatt ħaseb li tista' żejjen it-toroq ta' xi belt jew raħal b'materjal bħal bottijiet u fliexkan tal-plastik. Hekk għamlu l-Franċiżi fejn għal żmien il-milied għamlu siġra tal-milied b'numru kbir ta' fliexkan tal-plastik. Fi Franza wieħed minn kull 3 fliexkan tal-plastik jiġu riċiklati. Is-siġra tal-milied magħmula minn fuq s'isfel minn fliexkan tal-plastik intramat fil-belt kapitali ta' Pariġi. Apparti l-kreattività, hija wkoll inizjattiva favur l-importanza tar-riċiklar ta' materjal li jagħmel ħsara lill-ambjent f'każ li dan jintrema barra. U fil-Ġermanja, propju 3 ġimgħat qabel il-milied, diġà tisiru ċelebrazzjonijiet marbuta ma' dan il-jum. Fi Brandenburg għexieren ta' persuni ħadu sehem f'parata libsin ta' anġli, snowmen kif ukoll ta' Santa Claus. Din il-parata tittella kull sena propju ftit ġimgħat qabel jum il-milied. F'din il-parata wieħed se jara wkoll muturi, fire engines u vetturi antiki, il-koll imżejnin b'dekorazzjonijiet tal-milied.